One kompla jikkonsolida l-pożizzjoni tiegħu bħala l-aktar stazzjon televiżiv privat segwit f'Malta e kif fix-xahar li għadda reġa' kiseb l-ogħla sem tudjenzi mill-istazzjonijiet privati kollha fil-pajjiż. Statistika miġbura minn iżjed minn 200,000 abbonat tal-kumpaniji Go, Melita u Epic turi li matul ir-raba' xahar tal-2026 One kellu sem ta' 46.23% fost l-udjenzi kollha u bekk żamm il-vantaġġ tiegħu fuq Net Television b'differenza ta' iżjed minn 17%. Ir-riżultati ta' April ikomplu jikkonfermaw ix-xejra pożittiva rreġistrata sissa, war li One kien diġà l-aktar stazzjon privat segwit ukoll f'Jannar, Frar u Marzu li għaddew. Fost dawk li ġibdu l-aktar udjenzi fuq One f'April spikkat is-sensiela Carmena Abdilla li xxandret kull nhar ta' tnejn fil-għaxija, flimkien ma' diversi programmi ta' kuljum wara nofsinhar. Udjenzi b'saħħithom irreġistraw ukoll waqt ix-xandiriet politiċi ewlenin tax-xahar, fosthom l-għeluq tal-Kungress tal-Partit Laburista fi-17 ta' April u tħabbira tal-elezzjoni ġenerali tal-Prim Ministru Robert Abela fis-27 ta' April. Dan ir-riżultat qed jitqies ukoll bħala konferma tas-suċċess tal-iskeda elettorali attwali ta' One li qed wassal aktar minn 15-il sigħa ta' xandir dirett kuljum. Permezz ta' din l-iskeda, One qed toffri rapportaġġ kontinwu tal-kampanja elettorali u aġġornamenti kostanti dwar l-iżviluppi politiċi minn kmieni filgħodu sa tard filgħaxija.